Il-budget li ġej se jkun wieħed aqwa milli kellna. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela meta tnejn filgħaxija ġie intervistat dwar bosta temi importanti waqt attività politika organizzata mill-Partit Laburista f'Misraħ il-Lewża f'San Ġwan bħala parti mill-kampanja bit-tema Is-saħħa lill-Maltin. Kellna żewġ budgets f'din il-leġislatura b'saħħithom immens. Il-budget ta' Ottubru li ġej se jkun aktar b'saħħtu terġa'. Għanna s-sabiħ. U kemm tgħidu l-kap tal-Oppożizzjoni li m'għandniex elezzjoni ġejja għas-sena d-dieħla, imma xorta nibqgħu nagħtu budget b'saħħtu aktar minn ieħor sena wara l-oħra. Quddiem folla sabiħa ta' nies li nġabru f'San Ġwan, Dr. Abela ġie mistoqsi mill-preżentatur Dorian Kassar dwar il-kampanja elettorali li daqt tiġi fit-tmiema. Ma l-isbaħ esperjenzi li jkollok meta niġu f'dattinet, tant esperjenzi li jirrakkuntawlek in-nies waqt li inti dieħel. Jirrakkuntawlek realtajiet tagħhom li mbagħad flaxija jew għada filgħodu nirrifletti bil-kwiet u ngħid imma dik l-esperjenza ra kieku nagħmlu din riforma issa jew fil-budget illi ġej, kieku nagħmlu dik ir-riforma nolqtu realtajiet ta' tant nies. Għax bħal l-esperjenzi individwali, ħafna drabi jkollok ħafna nies li għaddejjin minn dik ir-realtà. Li dan l-esperjenzi li mbagħad inti tista' tmur lura, titħaddet mal-kabinett, titħaddet mal-grupp parlamentari. U bihom tista' tfassar riformi li tista' tibqa' tagħmel it-tajjeb għan-nies. Hawnhekk semma kif il-Gvern jemmen bil-fatti fil-faxxa tal-middle class ta' pajjiżna dan kif fost l-oħrajn b'investiment ta' miljuni ta' euro offra u għadu joffri stabilta fil-prezzijiet tal-enerġija. Ma naqax li jitkellem ukoll dwar il-ħidma ta' Gvern Laburista li minkejja li ninsabu f'kampanja elettorali u qed numru ta' proġetti waqt l-investimenti u l-miżuri pożittivi ma waqfux u lanqas huma se jieqfu wara 8 ta' Ġunju li ġej. Dr. Abela appella lil dawk li sal-lum għadhom ma ġabrux id-dokument tal-vot biex jagħmlu dan bejn it-tlieta u l-ħamis. Saħaq li dan u gvern partit li jisma' lil kulħadd, inkluż il-weġġant tan-nies u għallek appella biex in-nies jersqu l-qudiem bil-problemi tagħhom għandu personalment u għand id-deputati u kandidati kollha tal-Partit Laburista. Robert Abela temm l-intervista b'messaġġ ċar. Il-messaġġ tagħna jrid ikun wieħed ċar nhar is-Sibt ivvotaw kmieni uħorġu minn tal-ewwel biex tibagħtu messaġġ b'saħħtu lil dawk kollha li għadhom xettiċi kif għattilkom resquhom lejna ħalli sa nhar is-Sibt nofrulhom is-soluzzjonijiet, ħalli bil-vot b'saħħtu ta' kull wieħed u waħda minnkom nibqgħu nagħtu is-saħħa lil Ġwanniżi, is-saħħa lil Lawċin u s-saħħa lil Maltin.